Kien ilu jinħass żmien li l-edukaturi jkollhom kundizzjonijiet u pagi aħjar. Wara li l-gvern kien ilu jaħdem fuq ftehim kollettiv għal bosta xhur flimkien mal-MUT, dan se jkun qed jibda jiġi implementat kif sostna s-Segretarju Permanenti fiħdan il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol Dr. Frank Fabri. Huwa sostni dawn il-kundizzjonijiet u salarji se jkunu tqarbu aktar studenti lejn il-professjoni ta' edukatur, dan minkejja li xorta se jinżammu l-istandards tal-kwalifiki. Il-ftehim ħaħsib jidħol b'numru ta' miżuri u inċentivi illi fuq naħa tħajjar l-żgħażagħ biex jidħlu fil-professjoni u fuq in-naħa l-oħra tkompli tħajjar lill-għalliema u l-edukaturi tagħna jibqgħu fl-iskejjel marbutin mat-tagħlim u mal-klassi u mal-progressjoni naturalment fil-professjoni. Dr. Fabri spjega li jekk l-edukazzjoni tipprogressa l qoddim dan se jkun qed iġib miegħu aktar sostenibilità fl-ekonomija ta' pajjiżna. Huwa spjega li dan il-ftehim kollettiv ħadem ukoll biex jibbenefikaw minnu l-istudenti. Dan huwa ftehim illi fuq naħa jieħu ħsieb itejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol. Pereżempju fl-aħħar se nkunu qegħdin bis-serjetà nirrevedu s-sillabi kollha illi qed jiġu magħlma fl-iskejl primarji, medji u sekondarji li jwasslu mbagħad għall-low levels għas-sekk. Fuq kollox iżda ġiet solvuta kwistjoni sabiex l-għalliema minn frar li ġej jieħdu salarji ogħla. Dr. Fabri spjega kif l-edukaturi se jkunu jaraw 3 żidiet notevoli. L-ewwel nett se jinnotaw titjib fis-salarju fil-grad tagħhom. Se jinnotaw ukoll li l-allowances li kienu qed jieħdu sa l-aħħar ta' Diċembru minn l-ewwel ta' Jannar u tibqa' tiżdied sena b'sena sal-2021-22 se jaraw żieda fl-allowances minn dawk li kienu qed jieħdu sal-aħħar tas-sena li għaddiet. U se jkunu qegħdin jaraw ukoll l-introduzzjoni għall-ewwel darba ta' allowances ġodda li sal-lum ma kinux jingħataw. Qed nirreferi għal works resources. Madankollu l-edukaturi kollha se jkollhom aktar opportunitajiet biex jipprogressaw fil-karriera tagħhom fost oħrajn, apparti l-kondizzjonijiet l-oħra l-għalliema li jkunu ilhom fil-kariga l-aktar minn 20 sena apparti żieda se jieħdu allowance apparti.